Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg l-erba filgħodu kellu laqgħa mal-Malta Institute of Management fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn fost l-oħrajn tkellmu dwar l-importanza tat-teknoloġija fis-settur finanzjarju u ekonomiku ta' pajjiżna. Matul din il-laqgħa rappreżentanti tal-Malta Institute of Management spjegaw li 95% tal-attività kummerċjali f'pajjiżna hija magħmula minn negozji żgħar u medji fejn dawk li huma meqjusa bħala micro SMEs, jiġifieri dawk li huma negozji żgħar ħafna isibuha diffiċli sabiex iżommu ruħhom aġġornati mal-iżviluppi fit-teknoloġija. Il-membri tal-istitut spjegaw li dawn in-negozji qed jaffaċċjaw din l-isfida partikolari għaliex persuna waħda tkun qed tagħmel iktar minn ir-rwol wieħed fl-istess kumpanija. Hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li jkollna għarfien dwar l-użu tat-teknoloġija fin-negozju fosthom l-użu tal-intelligenza artifiċjali kif ukoll il-fenomenu tal-automation. Elix Borg qal ukoll li hemm bżonn li kunċetti bħal fintech, ċoħe l-impatt tat-teknoloġija fuq is-settur finanzjarju, ikun hawn aktar għarfien dwaru u li dan l-għarfien għandu jibda mill-livell edukattiv. Dan għaliex il-kunċett tal-fintech qed ikompli jikber ma' kuljum li jgħaddi. Għal din il-laqgħa Elix Borg kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone kif ukoll mix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja.